Il-Parlament Malti jinsab lest biex fi żmien li ġej ma jibqgħux biss is-seduti parlamentari jew il-kumitati li jixxandru fuq Parliament TV iżda jingħaqdu magħhom programmi mtella mill-Parlament stess. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia ħabbar kif permezz tal-emendi fil-liġi ppubblikati nhar il-5 ta' Awwissu issa l-Parlament jista' jxandar programmi relatati mal-attivitajiet organizzati mill-Uffiċċju tal-Speaker fil-binja tal-Parlament stess permezz ta' studju armat. Minkejja li m'hemm skeda mħejja s'issa huwa maħsub li dan l-istudju jilqa' programmi ta' diskussjoni dwar l-andament tal-kumitati jew sessjonijiet parlamentari u programmi ta' informazzjoni dwar l-eżibizzjonijiet li b'mod kontinwu iżomm il-Parlament fost oħrajn. Farrugia sostna l-qofol jintlaħaq bil-Presidenza Ewropea fejn permezz ta' programmi speċjali il-pubbliku jkun marraf bil-żviluppi tal-laqgħat tal-kumitati. Madankollu ma jistgħux jixxandru programmi partiġjani u l-istudju ma jistax jinker lil persuni privati. Skont l-Speaker, Parliament TV qed ikun segwit sew mill-Maltin għalhekk l-addizzjoni ta' dawn il-programmi għandhom ikomplu jkattru l-entużjażmu għax-xogħol li jkun għaddej fil-Parlament u jżid it-trasparenza. Din tal-aħħar tkun ir-raġuni wara l-pożizzjoni ambigwa tal-istudju innifsu, eżatt fid-daħla tal-Parlament. Għandna Parlament fejn kollox issa huwa aċċessibbli u b'mod trasparenti, inkluż id-dokumenti, allura irrid nagħti wkoll mhux l-eżempju, irrid nagħti bl-azzjoni attiva illi dal-Parlament jiddiskutu wkoll mill-istudju tiegħu issa, apparti dak li jsir fil-plenarja fil-kumitati, programmi illi il-pubbliku li jkun għaddej ma jagħmilx domandi x'qed jiġri, jista' jidħolaw u jara x'qed isir. Jara x'qed isir anke waqt l-istess programm. Għalhekk jekk tkunu deħlin issegwu seduta parlamentari oqgħodu attenti għal bozza l-ħamra għaliex ma nhar tispiċċaw parteċipanti fid-diskussjonijiet bla ħsieb.